Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Kemmi sabiħa s-sema llum? Tfakkarni fil-baħar. Tafu x'kulur huma is-sema u l-baħar? Jibda b'litra B. Ekku! Blu! Is-sema u l-baħar huma blu. Il-blu huwa wieħed mit-tliet kuluri speċjali għax minnhom joħorġu l-kuluri kollha l-oħra. L-aħmar, l-isfar u anke l-blu fil-qawsalla jinsenti. Fejn irid, fejn ifettilli u nixtieq, għax f'taġmil tal-ilwien jien neżisti kullimkien huwa l-ġmil tal-wien li jien nara kullimkien, kullimkien jiena nara kullimkien il-kuluri, jiena nara kullimkien il-kuluri. Qed tarfu din? Kontu tafu li aktar minn nofs id-dinja, il-pjaneta li ngħixu fuqha aħna, hija blu. Dak ifisser li aktar minn nofs id-dinja hija baħar. U fil-baħar insibu l-akbar annimal li jeżisti, il-balena. U din it-tip ta' balena hija blu wkoll. U hawn min għandu għajnejh blu wkoll. Bħal tiegħi. Ma stenna nara inti x'kulur huma għajnejk? Ej, ara din! Kemm sabiħa? U kemm fiha blu? Il-blu huwa l-iktar kulur li jintuża fiż-żeba. Inti toppinġi biż-żeba? Dinja! Balena! Pittura! Żeba! Blu! Illum ġurnata sabiħa, is-sema blu. Żiżi u sħabet jippreparaw biex jiżbaw ix-xadba tar-razzett. Tgħid x'kulur se jiżbawha? Żiżi libset farda l-blu biex żgur ma tiċċappaż biż-żeba, libset ingwanti blu wkoll. Jaqgħu jogħġbok il-kulur blu Żiżi. Anka jien joġobni ħafna l-kulur blu. Naħseb nafs kulur se tiżbuħ għax-xadba Żiżi. Jirnexxielkom taraw xemm differenti f'dawn iż-żewġ stampi? Ħarsu lihom sew. Indunajtu xemm differenti? Proset ekku, il-fardal f'dan ir-ritratt huwa aħmar u l-fardal f'dan ir-ritratt huwa blu, il-kulur tax-xadba ta' Żiżi. Bravi tfal! Dawn baba u tetu qed jgħinu lil Żiżi tisboħ. X'taħsbu li hu l-kulur favorit tagħhom? Iva ekku, baba u tetu joġobhom l-aktar il-kulur aħmar. U intom, x'inhu l-kulur favorit tagħkom? Tuffiħa! Frawla! Dullija! Tadama! Aħmar! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu naruk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ċaw.